Mumenti hija produzzjoni li tlaqqa bosta talenti flimkien fi spettaklu uniku bil-profitti morru kollha Bris Hospice Malta. Dan huwa sware annwali mtella mill-Kulleġġ San Luigi u l-produzzjoni ta' din is-sena ser taqqat magħha bosta disċiplini varji sabiex it-tella serata li tkun fuq livell ta' produzzjonijiet passati. Net News kien preżenti għall-aħħar provi jekk kif kollox jinsab preparat għaż-żewġ serati li se jittellaw fit-18 u 19 ta' Ottubru fit-Teatru tal-Kulleġġ ta' San Luigi. Jamie Gilson li huwa parti mill-core team ta' din il-produzzjoni sostna ma' Net News li din is-sena t-talent u d-divertiment huwa garantit. B'serati mżewqa illi ssawru bis-saħħa ta' 170 persuna u ammont ta' kantanti stabbiliti. Aħna bħala produzzjoni nlaqgħu ħafna disċiplini differenti, għaw iż-żeffina warajja vuol dire il-kor, l-orkestra, il-kantanti, kemm stabbiliti fuq għadhom żgħażagħ. Fis-serati se jkun hemm orkestra live, kor imdaqqas, it-timi tal-musicals, il-live band u żeffiena li ser waslu esperjenza indimentikabli. Ix-xogħol tagħna se jitellana lil ġimgħa 18 u nhar is-sibt 19 ta' Ottubru fil-Teatru tal-Kulleġġ San Luigi bil-Kirkara. Min barra li Mumenti servi bħala pjattaforma għat-talent ta' bosta individwi, il-produzzjoni se tiżgura illi l-volontieri jirċievu wkoll esperjenza kbira fuq il-palk.